Fir-riflessjoni tagħna llum se nkomplu nirriflettu dwar il-konsagrazzjoni ta' nfusna lil Ġesu permezz ta' Marija skont it-tagħlim ta' San Luigi Maria de Montfort illi l-Knisja tqisu bħala it-teologu per eċċellenza fejn tidħol l-ispiritwalità Marjana, fejn tidħol dil-lotja tal-nfusna ssieħa l-Ġesu permezz ta' Marija. Wara li rajna hekk il-qalba tal-konsagrazzjoni tagħna, illi rajna li aħna ħanatu lil nfusna lil Ġesu permezz ta' Marija f'dak kollu li hu materjali tagħna, dak kollu li hu spiritwali biex inkunu l-koll kemm aħna kompletament ta' Ġesu permezz ta' Marija. U spjegajna l-aħħar darba dwar kif dan jiġri. Illum se nkomplu nirriflettu dwar din il-konsagrazzjoni dejjem fid-dawl tat-tagħlim li jagħtina San Luigi Maria de Montfort huwa minniera ta' tagħlim illi sabiħ illi ma nħalluhx teżor moħbi fil-Knisja imma nkomplu naqsmuh kif għamel anke l-Papa Ġwanni Pawlu II mal-Knisja Universali. Aspett importanti li jsemmi Montfort fil-teoloġija tiegħu tal-konsagrazzjoni tal-nfusna lil Kristu permezz ta' Marija hija li din il-konsagrazzjoni hija tiġdid tal-wediet tal-Mamudija. Ġifieri mhijiex Mamudija oħra, hija tiġdid tal-wediet tal-Mamudija. Aħna fil-Knisja bħala nsara nsibu mumenti differenti meta aħna nġeddu l-Mamudija tagħna. L-iktar mument ovvju xieraq li għandu jkun hija il-viġilja tal-Għid Imqaddes, l-Għid il-Kbir, meta aħna ngħixu ma' Ġesu l-passaġġ mill-mewt għall-ħajja tiegħu, però neħtlu fih biex aħna wkoll ngħaddu mill-mewt għall-ħajja tagħna. U hemmhekk il-Knisja ġġeddidna l-kol kemm aħna fil-Mamudija tagħna. Dan huwa għajnuna li minn ngħidu hekk mhijiex fil-liturġija imma hija fl-ispiritwalità Marjana ta' kif aħna nġeddu il-wediet tal-Mamudija tagħna. Għaliex fil-mod kif hija magħmula dil-konsagrazzjoni ta' nfusna l-Marija, wieħed jiġħad id-dnub tiegħu, wieħed jiġħad ix-xitan u l-ħażen kollu li ġej minnu, wieħed jiġħad il-mentalità tad-dinja u wieħed jiġħad ukoll anke lilu nnifsu fid-dawl li jgħidilna Ġesu min irid jimxi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu jerfa' salibu jimxi warajja. Però fil-konsagrazzjoni l-Marija wieħed mhux biss jiġħad lilu nnifsu ma fl-istess ħin jaċċetta mill-ġdid il-Ġesu bħala s-Sijt u s-Salvatur tiegħu. U din hija l-qalba tiegħi tal-Mamudija. Differenza hija li fil-waqt li bil-Mamudija sagrament Alla jaġixxi direttament fil-persuna, fil-konsagrazzjoni tagħna l-Marija dan it-tiġdid nagħmluh minn idejn Marija, nagħmluh permezz ta' Omna Marija. Barra mit-tiġdid tal-Mamudija, fil-konsagrazzjoni tagħna l-Marija wieħed jagħti lilu nnifsu l-Ġesu speċifikament permezz ta' Marija, xi ħaġa li fil-Mamudija ma tiġrix. Imma tiġri f'din il-konsagrazzjoni tagħna l-Marija. Li wieħed iwieġeb għas-sejħa li xina nemmen li wieħed jikkonsagra lilu nnifsu u jgħix fil-profondità din il-karizma hija vokazzjoni mingħand Alla, din darba wieħed jagħmilha direttament minn idejn il-Madonna. Il-Marija kif rajna jagħtiha lilu nnifsu kull ma għandu u l-valur tal-emejjel kollha tiegħu. Dawn l-aħħar mod speċjali ma jiġrux fil-Mamudija, però huma mibnija fuq il-Mamudija. Il-Mamudija tibqa' l-qofol tal-ħajja nisranija tagħna, kollox joħroġ minnha, l-Ewkaristija toħroġ minnha, qrari joħroġ minnha. Kull ħaġa li nagħmlu aħna rridu mmorru għall-ruq tal-Mamudija tagħna. Allura dawk minkom li jagħmlu dil-konsagrazzjoni tagħhom infushom mill-Ġesu permezz ta' Marija, jridu jkunu konxi li din mhix xi devozzjoni hekk biex tkun għamlet xi ħaġa, imma qed tieħu mill-ġdid il-commitment tiegħek tal-Mamudija u qed tħalli l-mulej jġeddek fil-grazzja tal-Mamudija. Aspett ieħor li Montfort jirrifletti u jgħallem dwaru fit-teoloġija tal-konsagrazzjoni tagħna l-Marija hija kif wieħed jgħix dil-konsagrazzjoni b'mod interjuri. Jiġifieri wara li wieħed ikun għamilha ma jħallix sempliċiment talba li wieħed ikun qal kif ħafna drabi ġili jiġrilna, talba li ngħiduha, forsi ngħiduha ta' kuljum, forsi anke b'ċertu commitment, però il-konsagrazzjoni tagħna l Ġesu permezz ta' Marija hija għejxien li hija bbażat ħafna
fuq l-interjorità. X'inhi din l-interjorità? Montfort jispjega b'dan il-mod. Min jagħmel din konsagrazzjoni l Marija huwa msejjaħ biex jagħmel kollox permezz ta' Marija, ma' Marija, f'Marija, għal Marija. Sabiex bekk jagħmel kollox b'mod aktar perfett, permezz ta' Kristu, ma' Kristu, fi Kristu u għal Kristu. Mela importanti jiżistijej illi din tkun ċara. Il-ħajja tagħna ngħixuha permezz ta' Marija, ma' Marija, f'Marija, għal Marija, però mhux biex Marija tkun iċ-ċentru ta' kollox. Marija ma tkunx l-għana ħari, imma tkun il-mezz li permezz tagħha aħna nsiru iktar f'Ġesu, ma' Ġesu, b'Ġesu u għal Ġesu kull ma nagħmlu. Ħa nieħdu dawn l-elementi li Montfort jgħallimna dwarhom waħda waħda u inkomplu nirriflettu dwarhom. Permezz ta' Marija. Għal Montfort dan ifisser li wieħed irid jobbed lil Marija f'kollox u jkun immexxi minn Marija. Marija illi titlob għalina sabiex aħna naqalgħu id-don tal-Ispirtu Santu, li tkun immexxi minn Marija jfisser li tħalli l-Ispirtu Santu imexxiku. Għaliex Marija anke l-mod kif gwidat mexxiet l-apostli fiċ-ċenaklu kien kollu kemm hu orjentat għall-loti tal-Ispirtu li huwa hu li janima u jmexxi, innebbaħ, jiggwida il-ħajja tan-Nisrani. Barra minn hekk, Marija stess kienet immexxija mill-Ispirtu Santu li ninżel fuqha il-qawwa kollha tiegħu. Marija hija l-mara tal-Ispirtu. Allura meta hija tiggwidana bit-tnebbieħ, bl-erf, bil-karizmi tal-Ispirtu Santu stess li jaħdem ġewwa fiha. Sabiex wieħed ikun iggwidat minn Marija, jeħtieġ li jiġħad lilu nnifsu. Ma jistax wieħed iħalli l-Marija tmexxih u fl-istess ħin irid jagħmel ta' rasu. Wieħed irid jintelaq f'idejn Marija bħal tarbija żgħira biex iħalli l-Marija tmexxih. U billi wieħed iġedded mod sempliċi il-konsagrazzjoni illi huwa ikun għamel qabel kulazzjoni li jkun se jagħmel, ġifieri mod sempliċi qabel ħidma fit-tfittix ta' rida Alla, qabel b'xi ħaġa li jkun ħajamel, jitlob il-Marija li tiggwidah hija f'dak il-mument. Montfort jgħallem ukoll kif edna li nagħmlu kollox ma' Marija. Li wieħed jagħmel l-azzjoni tiegħu ma' Marija ifisser għal Montfort li jżomm lil Marija bħala il-mudell ta' kull virtù. Għaliex fiha l-Ispirtu Santu jidher fil-qawwa kollha tiegħu. X'i jfisser dan? Marija bħala l-Immakulata Konċezzjoni hija dik illi l-Ispirtu Santu, ħan nitkellmu b'mod sempliċi uman, m'għandu l-ebda blockage biex jaħdem fiha, m'hemm xejn li jimblokkah. Allura f'Marija naraw kif l-Ispirtu Santu kieku jixtieq jagħmel lilna. Il-ħidma tiegħu fil-Madonna narawha mingħajr ostaklu. Marija hija trasparenza għal Alla, trasparenza totali, bħal meta għandek tazza tista' tara minnha b'mod trasparenti lil Marija ġewwa fiha. Meta għax it-tazza tkun daqshekk nadifa. L-Immakulata omna hekk hija. Fiha naraw l-Ispirtu kieku xi jagħmel fina. U allura ssir mudell ħalli aħna aktar ma nimitaw il-Marija f'dak il-virtù fl-umanità tagħha, iktar inħallu l-Ispirtu jaħdem fina, inneħħulu l-ostakli li aħna nagħmlu biex hu ikun jista' jaħdem ġewwa fina. F'dan is-sens li Marija ssir mudell fil-ħajja tagħna u nagħmlu kollox magħha. Allura Montfort jenfasizza li f'kull ma wieħed jagħmel għandu jara kif kienet tagħmlu Marija, jew kif kieku kienet tagħmlu Marija llum li kieku hija kienet fl-istess ċirkustanzi tagħna. Iż-żmien tal-2000 sena ilu f'Nażaret ċertament kien ħafna differenti minn ta' żmienna, però min-naħa l-oħra hemm affarijiet li jibqgħu l-istess fil-bniedem, fil-ħajja tal-bniedem. L-aspett tal-familja, l-aspett tax-xogħol, l-aspett tal-ħajja fid-dar, l-aspett tar-relazzjonijiet soċjali. Il-kuntesti ċertament li jitbidlu mhumiex l-istess. Allura wieħed jara ma' Marija kieku x'kienet tagħmel f'din is-sitwazzjoni. U qed jistaqsija dik il-mistoqsija. Ħalli bekk Marija tkun dan il-mudell
fil-ħajja tiegħu. Montfort jenfasizza li biex insommu l-Marija mudell fil-ħajja tagħna biex nagħmlu kollox magħha, wieħed għandu jħares mod speċjali lejn 3 virtujiet kbar illi Marija għandha. L-aħħar darba rajna 10 virtujiet partikolari ta' Marija, imma hawnhekk qed jenfasizza 3 virtujiet partikolari u l-virtujiet il-kbar Montfort jidhom ta' Marija. L-ewwel waħda hija l-virtu tal-fidi. Dak kollu li tagħmel Marija huwa bbażat fuq fidi u fidi għamja rajna. Il-fidi għamja tal-Madonna. Hekk fil-ħajja tiegħek f'dak li ħad tagħmel kemm għandek fidi għamja f'Alla, kemm tafda lil Alla. L-umiltà profonda illi waslita biex tiskot u tintelaq f'idejn ir-rida t'Alla waqt li tfittex l-aħħar post. Hekk nerġu nisimgħuha fi żbujja tagħha l-umiltà profonda li waslet il-Marija biex tiskot u timalla ma taħsibx li taf iktar minn Alla u tintelaq f'idejn ir-rida t'Alla, ġifieri tħalli r-rida tiegħu isseħħ fiha kif qalet l-Arkanġlu Gabriel hawn il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kemmtek. U tfittex l-aħħar post. Marija jistess tistqar fil-Magnificat illi Alla ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu tagħha, l-qaddejja tiegħu għaliha. U nafu minn dak li jidilna Ġesu li min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Marija x'fittex dejjem l-aħħar post, Marija tiġi mutija glorja kbira fil-ġenna u tiġi eżaltata bħala waħda mill-fqar ta' Jahwe fl-Iskrittura mqadsa. U t-tielet mudell, t-tielet virtu f'dan il-mudell tagħna ta' Marija biex nagħmlu kollox magħha, di Montfort jipproponi li nħarsu lejh huwa il-virtu tas-safa. Is-safa l-aktar qaddisa li qatt ma kien hawn oħra bħala. Is-safa dik li San Mattew jagħtina fid-diskors tal-muntanja fuq fom Ġesu meta jgħidilna ħenjin dawk ta' qalbhom safja għaliex huma jaraw l-Alla. Marija kienet tgħix fil-preżenza ta' Alla għaliex il-qalb tagħha kienet safja. Qalb mimlija bix-xewq għal Alla, qalb li tfittex l-Alla, qalb li fiha jammar Alla. Mela niftakru biex aħna nagħmlu kollox ma' Marija rridu nħarsu lejha f'kull ma nagħmlu taħt dawn it-3 virtujiet tal-fidi, l-umiltà u s-safa u nistaqsu ma' kieku Marija x'kienet tagħmel f'diċ-ċirkustanza tiegħi. It-tielet aspett tal-mod interjuri, il-mod spiritwali kif aħna ngħixu l-konsagrazzjoni tagħna l-Marija Montfort jgħid huwa li nagħmlu kollox f'Marija. Xi jfisser? Ifisser l-ewwel ħaġa li wieħed hekk irid jħares lejn Marija bħala Montfort jispjega l-ġenna tal-art, l-Eden il-ġdid. L-Eden fejn fiha Alla meta ħalaq l-Eden fih qiegħed il-Adam. Marija hija bħal l-Eden il-ġdid illi l-missier ma jpoġġix l-Adam, ma jpoġġi l-Adam il-ġdid kif jgħidu San Pawl li huwa Ġesu. Marija hija l-Eden li fiha jammar Ġesu u tammar il-grazzja tal-Ispirtu. Fil-ġnien tal-Eden nafu li Alla niżel jippassiġġja madam. Fil-ġnien tal-Eden nafu li Alla jfittex il-bniedem. Fil-ġnien tal-Eden nafu li Alla ħabb il-bniedem. Marija hija dan il-ġnien. Fejn Alla fiha jinżel ifittex il-bniedem, fejn fiha Alla jinżel